Nowhere Right UFO 97 sawa mġej terridi kolat għall-ostja men it-tini UFO li rajt un-bata laqħali ma tkellimx meċċej kienet esperienza li l-lum ġurnata niddiskutija ma xinis professjonali u hekk għax tipo dak il-ħin kien qasir imma jien ħassejtu kien ħin twil fim bat fi 2019 rajt it-telet UFO u tipo għettil-ostja li fjusta jkun un-bata xal tiktar di pu men Unu taħtni ċans nara, taħtni ċans nara xejp, taħtni ċans kif kienet edha taħdem il-ħaġa, għax daqqa kienet tider, tisparixxi mbagħad, imma qabel ma tisparixxi tixel, tagħmel isadija, fimt, bdejt nagħmel ħafna affarijiet riċerka u Malta, nis jakraw xi UFOs u hekk, u tipo bħal ta' ġuża mifsud fejn jien nemmen li kellha xi tip ta' kuntatt jew xi ħaġa. Imma jiena l-mod ta' kif jinterrekti għall-fenomenu. Dak l-interess tiegħi jiena, jiena għalhekk bdejt nilbiċċa xogħol. Fimt, dik waħda mill-interessi li għandi jiena. Il-fenomenu jurik dak li trid int. Letteralment. Jekk inti tit-tara l-Madonna ħa tara l-Madonna.